Rona sepp wieħed mill-kbar bras bar li qatt għamilt f'ħajti gaffs, jan sejħulhom gaffs li għamilt f'ħajti. Kienet li darba kont qed naqra l-gazzetta u kont rajt li ħabib tiegħi. Ħabib tiegħi li nafu mix-xogħol. Ħabib tiegħi li kien jagħmel ħafna xogħol ma' persuni li qegħdin irbaħ bil dawrhom id-droga. Kellu inċident tal-bil-motur u miet. U jiena ħatabi kbira u kont mort il-funeral tiegħu u ħassejt li għandi mort il-funeral tiegħu. L-għada mort il-qorti u għaddej mill-kuraturi tal-qorti u fuq bank nara bil-qeda lil dan ir-raġel. U li kien ħdejn l-awla ta' drogi, jiġifieri l-awla fejn stamaw il-kawża ta' drogi. Dak il-ħin għal ftit ksaħt. Tant ksaħt illi niżilt rasi u bqajt għaddej. Fl-aħħar mill-aħħar f'dik l-awla kelli nidħol, dort u meta dort, iddu ngħid li dar raġel qed jitkellem ma' xi ħadd qed mela jien qed niġġenen. Ta' induna għallem la matriċ kliem dal-għodu, għatlu kieku taf kemm qed nieħu biex li qed narak. Għatlu għax jien minn għalija li ġejt il-funeral tiegħek il-beraħ. Għalli dak mhux jien dak sieħbi li kienu jkunu dejjem flimkien, ġrin tgerfixt fl-ismijiet. It-tnejn kienu jkunu dejjem flimkien, jieħdu ħsieb dawn in-nies li, però jien f'moħħi mit dan u mhux dan. Għatlu l-Marija Santa kemm qed nieħu biex li qed narak. Bdejna tqogħda nidħu biha f'sallum. Jgħidli inti tinsiex meta mmutin ma dik żabżel tiġi l-funeral tiegħi għax diġà ġejt.